għalkemm intom ġenerazzjoni iżjed minna li tgħixu fuq is-social media, tajjeb li ma titilfux il-kuntatt personali u anke bejnietkom kemm importanti li tagħtu ħin lil xulxin. Dak mhux ħin moħli, għax inti qed titrenja fl-għoża reċiproka, qed tisma', qed tkun anke ta' support il-persuna. Li inti tiltaqa' ma' xi ħadd li tista' tafdah huwa rigal kbir fil-ħajja. Sa tgħidli kif ninduna persuna nista' nafdah. L-ewwel nett ngħidlek kelma u żomm għalik. It-tieni, meta għandek bżonn tgħidli kelma jiebsa bl-imħabba, tgħidili. L-aħħar suġġeriment tiegħi huwa li anke flimkien tkunu preżenza sabiħa fis-soċjetà fejn tieħdu ħsieb persuni li għandhom bżonn għajnuna speċjali. Tant hawn skills li qed jiġu mħaddma fl-Mcast u tistgħu tkunu ta' għajnuna konkreta lil diversi VOs, Voluntary Organizations, fejn għandhom bżonn l-għajnuna.